L-eks Komissarju Ewropew John Dalli laqab sodisfazzjoni talba tal-Ombudsman Ewropew Emily O'Reilly biex il-Kummissjoni Ewropea tippubblika l-ittri u n-noti interni marbuta mal-każ li wassal għar-riżenja tiegħu fl-2012. Nilqa ċerta sodisfazzjon illi awtorità fl-Unjoni Ewropea rrealizzat li dal-ħabi li kienet tagħmel kummissjoni kienet xi ħaġa li ma tagħmilx unur lill-Kummissjoni nfisha, però laqqas tagħmel servizz lill-ġustizzja. Dan fl-istess ħin li għamel allegazzjonijiet serji. Jiena għadni ninsisti illi di kienet frodi kontrija li saret mill-Kummissjoni. John Dalli insista li għad fadal aktar dokumenti x'joħorġu. Fost oħrajn fakkar li r-rapport tal-Olaf għadu mhuwiex ippubblikat uffiċjalment. Dalli qed jinsisti li l-Olaf għamlu xogħol ħażin f'dan ir-rapport u għalhekk mhux joħorġu fil-beraħ. Żied li l-awtorità li taħdem bħala supervizjoni fuq l-Olaf ħarġet rapport sħiħ dwar il-każ tiegħu li għadu moħbi. Jidher li l-Kummissjoni ta' Supervizjoni fuq l-Olaf kienet tremendament kritika tal-mod kif tmexxew l-affarijiet u tal-mod kif l-Olaf kissru proċeduri u anke liġijiet. John Dalli qed jinsisti li tkun ippubblikata wkoll il-korrispondenza bejn il-Gvern Malti u l-Olaf u bejn Rita Xkembri u l-Olaf. Fost oħrajn jinsisti wkoll li jiġi ppubblikat ir-recording ta' telefonata bejn is-Segretarja Ġenerali tal-Kunsill Ewropew ta' kontra t-tabak Ingi Delfos u Silvio Zammit. Dalli jrid ukoll li tkun ippubblikata littra b'allegazzjonijiet kontrih li l-Swedish Match bagħtet lil Catherine Day, Segretarju Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea.